Li tara qasina l-Labor nħossni komdu nikritika. Issa mhux qed ngħidlek li ma jkunx hemm min jajjarli, u mhux qed ngħidlek li ma jkunx hemm min jgħidli. Forsi mhux les li weġġak personali biex ma jitlifx il-vot tiegħek. Għax immaġna, mela. Ejja vot wieħed. Ma ġeri, mhux vot wieħed. Mhux vot. Le, vot wieħed l-alla. Immaġna xenarju. Inti mort protesta fuq iż-żonqor, tiġi l-għada fil-ħodu, għandek transfer king, mur naħseb il-lokiet, whatever. Ovvjament nagħmel xiżżoppa, xi U jerġgħu pattu fl-aħħar taħt il-villa tilhom mur fuq il-Facebook. Demel kolkom jiena laburist. Jien ma titkellem ma' ċertu nies fil-Partit Laburista. Taf kif ma jistgħu ma jaffordjawx iweġġawk. Mela jien kien hemm żmien fej l-uniku darba li ħassejt li xatt tagħmel pressure biex ma nitkellimx kien meta ħriġt kontra l-Marina ta' Marsa Skala. Kien hemm xi tkellimni għalli jisma' għalli inti m'għandekx tanbih dal-inkwiet jien antik parir u kien xatt li kellu ċertu awtorità fuqi. U kont ħatta bi kbira. U rajt kif għamilt, u għajjimt dir-rabja u kien hemm xi ħadd ġol partit imlaħħaq sew b'saħħtu ħafna. Sejn qatt ma kont mitla tal-partit, għax ħafna nies jaħsbu jien qatt ma kont delegat, laqat ma ħdimt il-kwartieri xejn jien m'għandix naqsam mal-Partit Laburista, jien laburist. Però dal-persuna qal li ġer, ikkritika għax hemm bżonn li tikkritika. Qasna f'għandix ngħidlek min qal li hekk. Naħseb hija jiena. Il-prim qal li ġer, fejn tħossi għandek bżonn tikkritika, kritika. Issa aktar minn hekk. Issa jekk xi darba l-Labor jgħid isma' jien ma rridx nies kritiċi fih dani. L-imprim qed ngħidu. Robert Dabela, iltqajt miegħu kont u għatlu isma' jien nikkritika jien minni hekk u ħanibqa' nikkritika, għalli kritika ikun hemm bżonn ċertu kritika. Ma ġewża Muscat ma kelli relazzjoni, jiġifieri asma' Robert nafu ftit. Minn żmien il-Juni għax kont inkun fuq in-naħa l-oħra tal-mejda miegħu natu fuq Industrial Relations. Fehmna ma dan sertajt il-tqajt miegħu u veru nsertatura kienet u għalla li aħna għandna bżonn nies li jikkritikaw. Mela tlaqna.